Hello. Hello, salulek. Paċi ma'kom. Mijak u kol. Grazzi tal-program. Grazzi li. Jina rtin faħalla l-missir. Unajlu grazzi mulej tal-kobor tijak, tal-imħabba tijak, tal-ġibiet tijak. Ta' dak kollu li għamel miej u mal-familja tijaj. U speċjalment li personali li l-mulej rrit meċini fit-triq tijaw u bliwa bil-qawwa tal-Ispirtu Santu qed imexxini u anke l-bira għamilt l-ewwel darba tok ta' 20 minuta bħala speċi isa bħala priska ħanajdu. Tajjeb, testimonjanza Allura nil-ingrazzja l-Alla ħafna nfaħru u m'għandix irsim biex nfaħruh biżejjed u jien ngħidilkom ħuti. Intelqu fidejn Alla, abdaw f'Alla. Itolbu l-Ispirtu Santu jtikom lajnuna. Tolbuh jagħtukom is-saħħa, neħħu il-biża minn ġo fikom bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u taraw kif toħorġu rebbiħin. Għax kemm jaħdem l-Ispirtu Santu fina u Alla ma jaħdem ħadd. Nirringrazzjawk ta' dix-xhieda tiegħek, Sinjura. Nirringrazzjakom il-paċi magħkom u tolbu għalija. Bil-qalb kollha tagħkom. Tolbu xulxin, thank you. Bye. Hello. Nsellulkom. Nsellulek. Biex nirringrazzja l-mulej u lilkom. Għax bħallu 15 kontu tlabtu għalija. Għax konti nsofri minnu ġiflar qub. Konti nizet minn sena nieħu l-kura. U kien kollu ġifiri għal xej kull ma kont qed nagħmel fil-fatt anke tabis kien qalli seħħu xi żjed pinnoli ħlif xi żewġ pinnoli ħfif tal-ġieħ ifhimni. U minn meta tlabt fuq il-hawn tajx kemm mort tajjeb. Ħafna. Nixtilli tkompli titolbu jekk għax forsi mhux forsi għax veru l-volonta tal-mulej. Dik kif dejjem inħeġġukom importanti ħafna li nemmel il-mulej għadu jfejjaq Alla jibqa' jagħmel dawn l-affarijiet fil-ħajja tagħna, importanti ħafna li nkunu qrib tat-tobba u li nimxu kif imexxuna. U tajjeb li nibqgħu nitolbu għal xulxina biex dak li mulej jagħmel miegħek ikompli jagħmlu magħha. Kemm minn kemm ilkom nitlabtu għaliha tant mort għal quddiem. Amen. Nerġu nitolbu għalik. Ejwa, jekk jogħġbok biex hekk il-volontà talla nkompli sejrek kif jiena sejra. Tajjeb, il-mulej birkek. Grazzi ħafna. U tolbu għall-familjari kollha tiegħi. Bil-qalb kollha. U raġel u għat-tfal. Grazzi ħafna u l-paċi magħkom. Mulej birkek. U grazzi. Bye. Hello. Hello, mxħat fuq linja, please? Okay. Just like you promised, you've come. Just like you told us, you're here. And my dear... Għanna xie SMS oħrajn, waħda mill-mezzi li bijom ma tħallix it-tentazzjoni tkissrek u twaqqek hija li ma tirraġunax mat-tentazzjoni u taħrab malajr u fil-bot. Fuq kollox, it-talb huwa l-aqwa arma li twerwer li xitan. Il-paċi magħkom Frederick. SMS oħra, il-paċi magħkom nixtieq li titolbu għal persuna li saħħitha qiegħda tiddajjef u għal membri tal-familja li qed iduru biha. Mulej Ġesu għatihom lejl tajjeb, grazzi Ġesu, nitolbok għaż-żgħażagħ fil-postijiet ta' divertiment illum. Ġesu aħsilhom bid-dem prezzjuż tiegħek, Anġlu kustodju u ħsiebhom. Seeking a people who'll obey your word. Oh, count us among them. Now is the time. Għanna SMS sabiħa ħafna. Nistqar pubblikament ma'kom u ma' semmija kollha il-lejla stess ġedejt għat-tentazzjoni li kelli Ġesu għax azzardajt nistaqsi l-Alla l-missier iħobbnix. Our hearts are thirsty, send forth the flood.
Mr. Qadis nfaħruk u nirringrazzjawk li inti tiġborna bħala familja waħda anka permezz ta' Radio Marija f'dal-ħin. Nix nitlob lilek ma sabiex tkun fostna u Madonna. Sabiex tannaqna l-kol kemm aħna bħala familja waħda u ddaħħalna inti f'dan il-moment fil-qalb ta' Ġesu Marija. Madonna li inti kont qrib Ġesu f'kull moment tal-ħajja tiegħu. Inti kont qrib Ġesu fuq il-Kalvarju. Hemmhekk seta' jħares lejk u fik Ġesu seta' jara s-sinjal konkret li iva Alla huwa miegħu li l-Missier huwa miegħu illi l-imħabba tal-Missier seta' tidher fik Marija. Kemm nixtieqek ma li f'dal-ħin inti tkun preżenti fil-qalb ta' kull familja, fil-qalb tas-semmija kollha f'dal-mument. Kun preżenti fil-familji kollha li qed isegwu dan l-istazzjon f'dal-ħin. U kun intom Madonna is-sinjal konkret tal-imħabba tal-Alla. Nitolbok Marija sabiex tagħmel minn kull wieħed minna tassew bħalek sinjali konkreti tal-imħabba ta' Ġesu fil-ħajja tagħna u fil-ħajja ta' dawk kollha li aħna missu magħhom. Nixtieq nofrulek mulej Ġesu permezz ta' Omna Marija lil dawk kollha li talbuna biex nitolbu għalihom biex inti tagħtihom il-fejqan tiegħek mulej. Nitolbok mulej għal dik il-persuna li għandha bżonn tagħmel it-testijiet mulej u tibża tagħmelhom. Nitolbok mulej sabiex ittieha l-qawwa kollha biex tagħmel it-testijiet li tikkollabora mat-tobba mulej li huwa strument ta' fejqan li inti tajtna. Nitolbok mulej għat-tobba kollha, għas-psychologist, psychotherapist, psychiatrist, daw kollha li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa mulej, in-nurses, sabiex inti tkompli tużhom biex iġibilna l-fejqan tiegħek mulej. U wejna nikkollaboraw magħhom waqt nitolbok ukoll dik il-persuna fejjaqa mulej minn dik il-biża u fejjaqa wkoll fiżikament Ġesu. Nitolbok mulej sabiex isir il-ftehim l-għaqda u l-imħabba rikonċiljazzjoni bejn dawk il-persuni li talbuna biex nitolbu għalihom. Nitolbuk anke biex tbirek dik l-om ta' 3 tfal li għadek famla dik l-operazzjoni mulej. Roddilha s-saħħa mill-ġdid għamel issib is-sapport kollu li għandha bżonn fil-familja tagħha. Nitolbuk għal dik il-koppja anzjana mulej Ġesu, anka mulej sabiex tfejjaq mulej dik il-mara minn irkob tiegħha u tkompli żbirikom mulej bil-imħabba tiegħek. Nitolbuk għal Mirjam li talbitna biex tħobb aktar il-Ġesu mulej fil-ħajja tagħha u nitolbuk għalina l-kol mulej li qalbna tas-sowt inqabad fl-imħabba lik. Birek mulej Ġesu anka żgħażagħ kollha mulej li bħalissa qegħdin jiddevertu f'dal-ħin mulej. Għamil mulej li tipprovdilhom ċirkustanzi u persuni li anke issa jlaqgħu magħhom u li ntaqgħu miegħek mulej. Tolbuk mulej għal dik il-mara li mmuġuha bl-arqub mulej għatiha fejqan sieħ, fejqan totali mulej għall-glorja tiegħek. Uri l-qawwa tiegħek fiha mulej Ġesu. Nitolbuk mulej Ġesu wkoll għal dawk li xtaqu jikkuntattjawna mulej u ma setawx, għal dawk li jduru bil-morda mulej, għal dik il-persuna li ddubitat mulej mill-imħabba tiegħek. Għatiha l-konvinzjoni tal-Ispiritu Santu f'qalba sa stess mulej biex tkun konvinta li inti tassew tħobba. Għatiha persuni li jurwa kemm inti tħobba. Nidulek grazzi mulej minn qabel għal dak kollu li inti se tagħmel magħna, għal dak li qiegħed tagħmel magħna. Fejjaqna u farraġna mulej u ngħidulek grazzi u dan kollu nofrulek permezz ta' Omna Marija. Wasanna fl-aħħar ġemna talba pero tietlu ħafna SMS Rita Pulis batitina il-paċi ma'kum. It-tifel tiegħi kien kiser l-adma ta' kuxtejh u għamel 3 xhur l-isptar u l-professur qalli li għandu 6 snin biex jiġi jimxi normali. Il-mulej għamel miraklu kbir u ġi jimxi wara xhur u jiena konvertejt dan il-miraklu. Il-mulej dejjem ma'kom. Kemm ma sbieħ daw l-esperjenzi ħuti Alla magħna, Alla jfejjaqna, Alla jħobbna dejjem skont irdatiju u miegħu iridu nintrabtu. U bekk eżis semmija wasalna fit-tmiem ta' programmi ieħor mis-sensiela Fewġa ta' Farraċina bħal dejjem nirringrazzja minn qalbi l-Brother Hayden kif ukoll il-Godwin li jħossib il-parti teknika ta' dan il-programm. Nirringrazzjakom il-koll li ċempiltu jew battu l-SMS tagħkom kif ukoll ilkom il-koll li segwejtuna. Infakkarkom li repetizzjonijiet jixxandru għada l-ħadd fl-4 ta' nofsinhar kif ukoll sbieħ l-4 fl-4 ta' filgħodu.
Illum se nagħlaq bil-ħsieb tal-Bejata Angela ta' Foligno. Aktar ma tkun ittentat, aktar għandek tkompli fit-triq tat-talb sal-aħħar. Il-paċi magħkom.